Issa li madux Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista, il-membri tal-Kabinet isom qed jippruvaw jitbedu mill-legat ta' Joseph Muscat, anke wara li s-sena li għaddiet ingħata titlu tal-aktar politiku korrott fid-dinja. L-għada li Muscat ċed fil-qorti fl-inkjesta dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-Ministru Aron Farrugia ma ħassux komdu jikkummenta dwar ix-xhieda li ta' l-eks Prim Ministru. Dan meta saqsejnieh direttament jekk jemminx ix-xhieda li ta' Muscat. Iżda Aron Farrugia ħarab milli jwieġeb billi qal li jekk ix-xhieda ta' Muscat titwemminx jew le għandhom jaraw għal-membri fil-bord tal-inkjesta. Dwar il-bieraħ fil-kompilazzjoni ta' din l-inkjesta li għaddejja jiena nħalli f'idejn l-awtoritajiet jiġġudikaw jekk xhieda tkunx tajba jew le. Fl-istess waqt u b'konferma tal-istrateġija tal-Partit Laburista li jipprova jinqata' mill-passat ta' Muscat, il-Ministru Farrugia ma qabilx mad-dikjarazzjoni tal-eks Prim Ministru li fil-qorti qal li Daphne Caruana Galizia kienet irrilevanti. Anzi, u fi sforz minn Kastilja biex jippruvaw jintoġbu minn kulħadd, il-membri tal-Kabinet jidru li nataw l-istruzzjonijiet li jfaħru xogħol il-ġurnalista assassinata. Fil-fatt Aron Farrugia qal li għal-kontrarju ta' dak li qal Muscat jemmen li Daphne Caruana Galizia irrelevanti. Dwar is-Sinjura Caruana Galizia jiena nemmen li kienet ukoll relevanti. Sa jannar li għadda Aron Farrugia kien parti mill-Kabinet immexxi minn Muscat fejn kien fdat mill-fondi Ewropej. Iżda llum Farrugia qed iħossu skomdu ferm jiddefendi lill-eks Prim Ministru u eks mexxej tal-partit tiegħu stess. L-istess gvern u partit li fil-passat għamel kampanja wara l-oħra kontra Daphne Caruana Galizia, fosthom membri parlamentari li għamlu minn kollox biex jippruvaw jalqu ħalq il-ġurnalista.